Fl-ewwel kwarta din is-sena r-riżultat tnaqqis ta' aktar minn 30% fil-profitti għall-lukandi ta' 5,000 meta mqabbel mal-istess 3 xhur tas-sena li għaddiet. Ir-riżulta wkoll tnaqqis ta' aktar minn 6% fil-profitti għall-lukandi ta' 4,000. Dan ħareġ minn stħarriġ ikkummissjonat mill-kumpanija Deloitte għall-Assoċjazzjoni tal-Lukandiera u r-Ristoranti Maltin l-MHRA li kien ippreżentat lill-ġurnalisti u lil dawk relatati mas-settur. Fl-istħarriġ ir-riżultat tnaqqis ukoll fit-tul medju tal-vaganzi f'pajjiżna fejn ir-riżulta tnaqqis ta' 0.3% għalkemm kien hemm żieda fin-nefqa tat-turisti. L-aktar turisti f'pajjiżna ġew mill-Ġermanja, mir-Renju Unit u mill-Italja rispettivament. Iżda mit-turisti li żaru pajjiżna fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena, ir-riżultat tnaqqis ta' 8.5% fil-lukandi ta' 5,000. L-istħarriġ tratta wkoll ir-ristoranti u għalih kienu intervistati 51 ristorant madwar Malta u Għawdex. Hawn ir-riżulta fost l-oħrajn li 14% rrappurtaw riżultati negattivi meta mqabbla mal-istess xhur tal-2017 għalkemm fuq skala ġenerali il-profittabbilta kienet waħda sostanzjali. Dwar l-impjiegi kien innotat li 56% tal-impjegati fir-ristoranti intervistati huma barranin. Dan is-suġġett kien il-qofol ukoll ta' diskussjoni li matula ħareġ ċar it-tħassib fis-settur għall-ammont qawwi ta' ħaddiema barranin, partikolarment dawk li mhux ġejjin minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt il-kap eżekuttiv ta' Identity Malta, Anton Sevasta, ħabbar li sal-aħħar ta' Marzu f'pajjiżna kien hawn 42,000 ħaddiem barrani, fosthom 12,000 li ġejjin minn pajjiż mhux membru fl-Unjoni Ewropea. Spjega wkoll kif matul is-sena l-oħra inħarġu 7,300 permess tax-xogħol lil barranin filwaqt li fl-ewwel 3 xhur tal-2018 kienu diġà nħarġu 2,500 permess tax-xogħol. Min-naħa tiegħu il-kap tad-Diviżjoni tal-Impjiegi f'Jobs Plus, Mario Xwireb, qal li din is-sena kien hemm 2,600 applikazzjoni fix-xahar għal liċenzja ta' impjieg, żieda ta' 1,000 fix-xahar għall-istess perjodu fl-2016 u fl-2017. Din l-informazzjoni waslet lil General Manager tal-Lukandi Ewlenija Peter Rix li qal li s-sitwazzjoni tal-impjiegi f'Malta hi waħda diżastruża. Bl-istess mod, il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech qal li l-problema hi kbira kif kienet diġà sa 3 snin ilu. L-attività kienet indirizzata wkoll mill-President tal-MHRA Tony Zara li appella s-sostenibilità fis-settur fisem l-assoċjazzjoni u preżenta numru ta' suġġerimenti lill-Gvern bit-tama li ntlaħqu 8 objettivi partikolari. Fost l-oħrajn l-MHRA qed tappella li jinħoloq master plan dwar it-turiżmu li wassal sal-2040. Sa dan it-tant il-kap eżekuttiv tas-sezzjoni tas-servizzi bankarji elettroniċi tal-Bank of Valletta, Ivo Camilleri, spjega l-benefiċċji abbinati mas-servizz tal-contactless card. Dan qabel ma kien iffirmat ftehim biex il-bank ikun wieħed mill-sponsors tal-MHRA.